Il-pubblikazzjoni Photography in Malta The History and the Protagonist fija madwar 500 ritratt antik li għatu indikazzjoni ċara kif żviluppat l-arti tal-fotografija mill-1840 sas-sena 2000 meta bdiet l-era diġitali. L-awtur għalliem u fotografu Kevin Asa għatta kważi 7 snin jirriċerka u jiġbor l-informazzjoni u jażel ir-ritratti. Fija provajt nagħmel sforz kbir għax nil-inkludi stejjer u ismijiet ta' fotografi li kienu se jintilfu. Għax jgħaddi żmien u ftit inkitbet u ttieħdet riċerka fuq photographers Maltin u l-fotografija tagħhom, allura tħalt ipprovajt nidħol fil-font. Is-sur Asa jgħid li għal kull fotografu hija importanti d-dokumentazzjoni u r-riċerka li jwettaq biex kull ritratt jirrakkonta storja. Di tatni sodisfazzjon kbir l-ewwel ħaġa għax ressaqt l-istorja tal-photographers Maltin anka internazzjonalment għax anka l-ktieb mar ħafna barra. U wkoll tatni l-vantaġġ li nippreżenta l-ktieb li Royal Photographic Society ta' Londra li hija waħda mill-iktar assoċjazzjoni tal-fotografija prestiġjużi fejn huma għandhom din l-iskema fejn jaraw x'riċerka għamilt, jarbluk sew u jiflu eżatt ix-xogħol li għamilt u jekk il-riċerka kienet ta' ċertu livell ituk di l-award li hija tisejjaħ il-fellowship, it's the top award tagħhom li hija fellowship fir-riċerka. Ir-ritratti huma uniċi għal mod kif jinkwadraw episodji partikolari mill-ħajja tal-Maltina, il-folklor, snajja u tradizzjonijiet. Bħal libsa tat-tiċ li kienet tilbes l-arusa li fi żmien kienet tal-hawn iswed u ma' żmien inbidlet għal kulur abjad. Ir-ritratti juru wkoll kif inbidel il-pajsaġġ ma' żmien u l-bini li sawwar l-istorja arkitettonika Maltija. Asa ġabar ħafna informazzjoni fosthom referenzi biex riċerkaturi oħra jistgħu jkomplu jiżviluppaw ir-riċerka li jagħmel biex jirnexxielu joħloq pubblikazzjoni bil-lingwa Ingliża li ngħatat rikonoxximent barra l-pajjiż.